avventinto Maria, tistenna la luz divin, ta maskiħal għalna għal, sama jasal il-fednej. Idnu Eva leden għal-ed, bib il-ġenna il-ġdida, tal-muleja u il-qadeja, la tana jien it-tirba. L-odwa tajba lil kulħadd u dawk il-boys li għandna qudiemna hemmhekk tal-iskola ġew bravi għal qudiesa, bravi. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li twilet għalina fil-art ta' Betlem, l-mħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Sejjer niċċelebraw l-Ewkaristija u jien sejjer nofrija għar-Roħ Mario Butiġieġ. Illum il-Knisja mill-lum sal-24 illum għandna 17 hija ġimgħa tissejjaħ ġimgħa privileġġjata, l-aħħar ġimgħa qawwija bħala tħejjija għal miġja l-miliet ta' Ġesu. U l-qawwa ta' din il-ġimgħa tidher fil-kelma ta' Alla. Sejjer nisimgħu matul din il-ġimgħa ħafna qari li dejjem irressaqna, iqarrabna, iwassalna sal-ar ta' Betlem. Ejjew għalhekk niddisponu rwieħna ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija. Int li minn żminijiet l-aktar imbeda kont l-istennija tal-patriarki mulej ħnina. Int li bħeġġa kbira ħabbruk wieħed il-profeti Kristu ħnina. Int li fit-twelid tiegħek ferħet l-art u feraħ is-sema mulej ħnina. Ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla li ħlaqt il-bniedem u fdejtu, int trid li jibnek isir bniedem minn omm li baqgħet dejjem verġni. Fil-ħina tiegħek ilqat talb tagħna biex ibnek il-waħdini li sar bniedem bħalna jagħtina sehem fin-natura tiegħu ta' Alla. U li hu Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ix-xettru minn Ġuda ma jitneħħix. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġakob sejjaħ lil uliedu qalilhom: inġabru jisimgħu ulied Ġakob, għatu biden lill-Iżrael missierkom. Ġuda, int lilek ifaħruk ħutek, idek fuq ras l-edewwa tiegħek u quddiemek imilu ulied missierek. Int ferħ tal-jun, o Ġuda, inti jibni mill-priża tila, bħal il-jun imkennen mimdud bħal mart l-jun, min sa jqajmek. Ix-xettru minn Ġuda ma jitneħħix, u l-ħatar minn bejn riġlejh sakemm iġibulu l-ħaraġ u minnu il-ġnus jisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Assal minn wieġbu tħaddar fihimu il-ġustizzja u s-slim flimkien. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika il-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq li msejknin tiegħek flimkien tħaddar fihimu il-ġustizzja u s-slim. Jinżel minn muntanji s-slim tal-poplu, tinżel minn għoljiet il-ġustizzja u jħares id-dritt tal-imsejknin tal-poplu, isalva lil-fqajrin flimkien tħaddar fihimu il-ġustizzja u s-slim. Tħaddar fihimu l-ġustizzja u s-slim kotran sa ma jtemm il-qamar, isalta minn baħar sa baħar u mix-xmara sa truf l-art flimkien
tħaddar fimu il-ġustizzja mislim. Ismu jibqa' jissemma l-dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx, bih jitbir kull ġnus kollha tal-art, il-popli kollha jsejħulu ħini flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. O erf tal-oli li tqassam kollox bil-qawwa u bil-ħlewa, ejja għallimna triq il-għaqal. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Ktieb in-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abram. Abram nissel il-Iżak, Iżak nissel il-Ġakob, Ġakob nissel il-Ġuda u l-Ħutu, Ġuda nissel il-Fares u l-Ġaraħ minn Tamar, Fares nissel il-Hesron, Hesron nissel il-Aram, Aram nissel il-Aminadab, Aminadab il-Naħson, Naħson nissel il-Salmon, Salmon nissel il-Boaz minn Rahab, Boaz nissel il-Obed minn Rut, Obed nissel il-Ġesse, Ġesse nissel lil-David is-Sultan. David nissel il-Salamun mill-mara ta' Urija, Salamun nissel il-Roboam, Roboam mill-Abija, Abija nissel il-Asa, Asa nissel il-Ġosafat, Ġosafat nissel il-Ġoram, Ġoram nissel il-Uzzija, Uzzija nissel il-Ġotam, Ġotam nissel il-Laħaz, Aħaz nissel il-Heżekija, Heżekija nissel il-Manassi, Manassi nissel il-Amon, Amon il-Ġosija, Ġosija l-Ġekonija l-Ħutu kien żmien l-eżilju f'Babel. Wara l-eżilju f'Babilonja, Ġekonija nissel il-Salatjel, Salatjel nissel il-Zorobabel, Zorobabel nissel Abihud, Abihud nissel il-Eljakim, Eljakim nissel il-Azor, Azor nissel il-Sadok, Sadok il-Akim, Akim nissel il-Elihud, Elihud nissel il-Elazar, Elazar nissel il-Mattan, Mattan nissel il-Ġakob, Ġakob nissel il-Ġuseppi, ir-raġel ta' Marija li minna twilet Ġesu li sejħulu l-Messija. Mela, in-nisel kollu kien dan minn Abram sa David 14 il-nisel, minn David sa l-eżilju tal-Babilonja 14 il-nisel u mill-eżilju tal-Babilonja sal-Messija 14 il-nisel. Il-kelma tal-mulej il-Vanġelu kemm hemm xi tgħid fuqu dal-ismijiet kollha. L-ewwel nett interessanti li San Mattew jibda l-Vanġelu tiegħu b'din il-ħaġa ara. Ktieb in-nisel in chapter 1 verse 1. Mattew jibda l-Vanġelu tiegħu b'din is-silta waħda. It-tieni jibda b'xi ħaġa donna tidher stonata għax jgħid ktieb in-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abram. Suppost bin Abram imbagħad David għax Abram għex ħafna snin qabel David imma xibda minn David biex jurina li Ġesu ġej mir-razza ta' Slaten u li Ġesu huwa Sultan David. Għalhekk jibda bih b'David. Dak l-ewwel punt. It-tieni punt.
Mattew iqassam dawn kollha fi 3 perjodi. Difatti jgħid ara kif jispiċċa. Minn Abram sa David 14, imbagħad David u l-eżilju tal-Babilonja 14, in-nisel dejjem, u wara l-eżilju sa t-twelid ta' Ġesu 14 in-nisel. Għaliex 14, għax jekk nagħmluhom division by 2 jiġu 7 u l-numru 7 huwa numru perfett. Anke David, ve u il-Lut jimmarkaw il-konsonanti bin-numri. Id-de hija 4, il-ve hija 6 u d-de hija 4. Minna 6 u 4 10, 10 u 4 14. Dak kollox studju kbir tal-iskrittura. Mena David u Abram. Issa 14 u 14. Division by 2, 7, 7 u 7. Ħajdikom xi ħaġa li mixaw. Fejn twieled Ġesu f'Betlem hemm stilla kbira hekk sabiħa tal-fidda. Fi 14 ir-raġġ ta' dawl, 14 biex tfakkarna f'Mattew. Issa niġu iktar għad-daħla. F'dawn qalb dawn l-ismijiet hemm msemmijin 5 nisa. Ejn naħħu l-aħħar waħda, il-Madonna. Jibqa' 4 nisa. Rahab, Tamar, Rut u Betsabeja. Nerġa' ngħidu dawn l-4 minn huma. Rahab, anzi l-ewwel Tamar, Rahab, Rut u Betsabeja. 4 nisa. Mattew daħħalhom qalb dawn l-irġiel sewwa tar-raġġa ta' Ġesu. Min kienu dawn l-4 nisa? Uħud minnhom, issa ngħidu għaliex ukoll ta' uħud minnhom laqqas kienu Lut. Pereżempju Rut kienet mill-Moab, il-Moabejn kienu kontra l-Lut. U daħħala hemm Mattew semmija Rut, Obed, Ġesse, David. Mena Rut in-nanna ta' David. Issa, mena uħud minnhom laqqas kienu Lut. Waħda. U uħud minnhom il-fama tagħhom xemma kienet sabiħa. Issa ħanejdu kollox, irġiel minn dawn champion ta' taħwit li ħawdu fl-iskrittura, champions, Manasse joqtolu jagħmel. Imma dawn l-4 nisa biex niġu għal Marija mbagħad. Uħud minnhom xemma Rahab pereżempju kienet prostituta. Anyhow, issa. U Rut mhix ludija. Mena Mattew x'irid jgħallimna, issa l-importanti it-tagħlima. Irid jgħallimna żewġ affarijiet Mattew. L-ewwel. Hemm iktar l-ewwel. Li Ġesu fir-razza tiegħu hemm ukoll ġej anke minn razza li xi ħud minnhom laqqas kienu Lut. Mela Ġesu ġie fid-dinja biex jifdi mhux il-poplu Ludi biss, imma anke dawk li ma kienux Lut. Din hija l-ewwel tagħlima għaliex Mattew idaħħal il-dawk in-nisa fil-ġenealoġija ta' Ġesu waħda. It-tieni tagħlima. Sa Mattew irid jgħidilna li Ġesu ġie biex jifdi il-dawk il-kulħadd ngħidu hekk, il-kulħadd tajbin u nqas tajbin. M'hemmx għażla. Ġesu ġie mhux għall poplu tiegħu biss minkejja li ju kien Ludi u dawn kienu kollha Lud il-biċċa l-kbira, imma Ġesu ġie għall bnedmin
tad-dinja kollha. Għalhekk imbagħad Mattew jerġa' jissiġilla li Ġesu ġie għall-bnedmin tad-dinja kollha biex jifdihom meta jfakkarna fl-istorja tas-Slatem Maġi, laqqas dawk ma kienu Lut. Ħseb ieħor. Issa niġu fuq Alla. Alla jrid jgħallimna din is-silta ta' Mattew li huwa fidejl, li huwa jkompli l-wegħdiet li huwa għamel. X'wegħdiet għamel? L-ewwel lezzjoni. L-Iskrittura ġennek, taf ġennek l-Iskrittura. L-ewwel lezzjoni. Ġakob kien qed imut, jew kważi sa jmut, sejjaħ il-wulidu kollha kemm huma 12 il-tribu u l-kull wieħed qallu xi ħaġa. Imma lilna jinteressana l-Ġakob. X'qallu bil-Ġakob? Qallu Ġakob, int għati faħruk ħutek waħda. Int ferħ tal-jum. Għalex ferħ tal-jum? Qallu għax tkun imkennen, tkun imsaħħan, tkun maħbub, minn ħutek. Imbagħad ikompli, ix-xettru dak il-bastun tad-deb li kien ikollu ir-re, ix-xettru minn id Ġuda minn idek għażis ibni ma jitneħħiex sakemm in-nies iġibulek it-tribu. Din hija profezija li Ġakob ftit qabel ma miet għamel lil wieħed mit-tfal tiegħu Ġakob, Iżrael, fejn jgħidlu li mill-familja tiegħek, ir-razza tiegħek, il-poplu ta' Iżrael huwa magħżul mhux waħdu però, u li Alla se jieħu ħsibu biex minnu jitwielet il-feddej. L-aħħar kelma, x'qalilha Gabriel? Għax kollox marbut, kollox katina, x'qalilha Gabriel il-Madonna? Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u saltana għal dejjem is-saltna tiegħu saltana għal dejjem fuq dar Ġakob. Ara minn fejn ġejja. Ġakob u lidu il-poplu magħżul li minnu sejjer jitwielet għalhekk qedtilkom ħuti il-qari issa ikun hemm bżonn min ifissirulna imma ta' il-qari ta' din il-ġimgħa ma jġennek, jħannejk, ġalek taħseb f'dik it-tarbija ċkejkna li twildet u qiegħdet f'maxtura l-Emanueli. Alla magħna. Tfal, ħarsu lejja tfal, minn m'għamilx grotta jew bambin id-dar, aħsbu biex tagħmluh għax inkella bil-wifqa. Jifirħu smewwiet u titenna l-art għax Alla tagħna fil-qrib. Ngħidu ejja salvana mulej. Għall-Knisja biex ikollha l-kuraġġ li twarrab is-sigurtà u l-għana li ixekkluha nitolbu. Għall-poplu Ludi li lilu semewwa, għall-poplu Ludi li lilu saru il-wediet u bil-pattijiet tas-salvazzjoni nitolbu. Għall-bnedmin li jsofru b'inġustizzi u moħħrija biex tifdihom nitolbu. Għall-erwieħ li qegħdin noffru għalihom dan is-sakrifiċċju u l-erwieħ li hemm fil-purgatorju jistennew it-talb tagħna biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. O għerf li ġej mill-aktar għoli li tmexxi kollox bil-qawwa u t-tiba ejja salvana bi Kristu Sidna. Thank you.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla, il-Missier li jista' kollox. Qaddes mulej l-offerti tal-Knisja tiegħek u għatina li b'dawn il-misteri qaddisa ikun jistħoq ilna nitwettqu fis-sema bi Kristu Sidna. Qedtilkom li din il-ġimgħa hija ġimgħa speċjali. Issa l-prefazzju ħajinbidel. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niġu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej Missier qaddisa Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Isimgħu. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġini stennitu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabbru b'tifħil meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nislu u nitolbu u nitennew bit-tifħil tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qeda għaddis. Għaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bataħ għall-ħobs radd il-ħaj qasam tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħaj tali dixxipli juqal ħudu u xorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdukom iċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li jieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddej tiegħek Mario Buttigieg. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija r-raġel tagħha San Giuseppe, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu bil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna tiġi salt nagħti ikun ħobżna ta' kuljum aħfrinna bħalma naf. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet
aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħet l-apostu tijek nħallilkom islim natikom islim tijek, la tħares lejn dnubitna iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tijek għatija slim u laqda li jint li tfija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ġisem flimkien mad-dem. Ħaruf ta' Alla. Danu bil-ħaruf talla, danu li neħi d-nub ta' dinja, li naħna mistidna għal dil-likla ta' dan il-ħaruf. Ma jisħoq li jistidħol taħt il-safi. Iżdejt kelma wahda. Ġisem ta' Kristi ħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Amen.
Glorja lil missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Ejja mulej Ġesu, ejja u la tiddawwarx. Nitolbu. Issa li tqarbilna bl-ikel tas-sema, nitolbuk u Alla li tista' kollox biex timlina bix-xewqa li quddiem Kristu ibnek li ġej inkunu niddu bħal imsiebaħ kolna dawn biex ewla mill-Ispirtu qaddis tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru l-Iben u l-Ispirtu u s-Santu. Slima lik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirkenti fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba.